L-għodwa tajba. Illum is-sibt 16 ta' April se nibdew dan il-jum bit-talb tal-Uffiċċju tal-Qari u t-tifħir ta' sbieħ il-jum mill-Kappella tal-Madonna ta' Manresa fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana. Mulej jiftaħ li xoftejja. U fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu l-mulej bata undifen għalina ejjew nadurawh. Kristu l-mulej bata u ndifen għalina ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej ħanajtu bil-ferħ lil-blata tas-salvazzjoni tagħna. Ners quddiem u bana tarat il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Kristu l-mulej bata u ndifen għalina ejjew nadurawh. Għax Alla kbir u l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidejhu mal-qjan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-uljiet, tiegħu l-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu l-mulej bata u ndifen għalina ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u nixteħtu quddiemu, arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Kristu l-mulej bata u ndifen għalina ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twessux qalbkom bħal meriba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu l-mulej bata u ndifen għalina ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jenet qalbu mħasra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jitħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu l-mulej bata u ndifen għalina ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu l-mulej bata u ndifen għalina ejjew nadurawh. O Allejjeħ l-isni. Mulej fit-texenni. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu sidna u sit is-sema, Salvatur ħanin tad-dinja, bis-salib li ħadd għalina mill-irbit tal-mewt ħallejtna. Nitolbu biex tibqa' dejjem tħares fina d-don u l-grazzja li xerrit fuq il-ġnus kollha bil-misteri b'qazza tiegħek. Ħaruf ġwejjed mingħajr teba li sirt vittma ta' dnubietna, f'demmek ħaslu natfu l-bishom dawk li ħtart għalik u tqazzu. Kif minn qabrek tqum imsebba, tella s-sema l dawk li fdejthom, brit prezz ġismek biex għal dejjem ifaħruk u jsaltnu miegħek. Nitolbuk biex flimkien magħhom Ġesu twajjeb tilqa' lilna li minn fost il-popli ħtartna b'saltna mqazza ta' missierek. Amen. Nimtett u norqod minnu fih fis-sliem. Weġibni meta nsejjaħlek Alla tal-ġustizzja tiegħi. Oħroġni fil-wisa meta nkun imdejja ħenna lija u isma' talbi. Intom bnedmin kemm se ddumu twebsu qalbkom, għax tħobbu l-fruqa u tfittxu l-gideb. Kunu għafu l-mulej wera tiba kbira miegħi jisman il-mulej meta nsejjaħlu. Tredu bil-biża u la tidimbux, qasbu f'kalkom bil-lejl u isktu. Offru s-sagrifiċċji li għandkom tagħmlu u ttamaw fil-mulej. Ħafna jgħidu min jurina r-risq, ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Inti nissilt lena f'qalbi aktar mill-kotra tal-qamħ u l-inbit tagħhom. Nimtett u norqod minnu fih fis-sliem, għax inti waħdek mulej fis-sot edni. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu.
kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nimtettu norqod minnu fih fis-sliem. Fil-kwiet immur nistrieħ. Ħarisni u Alla għax fik jien nistken. Jienet lil-mulej inti sidi u m'għandix ġid ieħor ħliefek. It-twajbin huma l-kbar f'din l-art, fihom il-għaxqa kollha tiegħi. Lem tagħhom ikatru dawk li jaħtru Allat oħra. Wan sawabx bħalhom id-dem b'sagrifiċċju, anqas isimhom ma nsemmi b'xoftejja. Mulej inti sem tal-wirtu r-risq tiegħi, inti żomm f'idejk xortija. Il-kejl ta' njart li taxxa, mesni sem tas-sew għal-qalbi. Imbirek lil-mulej li tan il-fema, imqarbi l-lejl qalbi tal-limni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax biex fleminti qatt ma nitħarrek. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi, u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Għax inti ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Inti tallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Fil-kwiet immur nistrieħ. Infetħu intom bibien ta' dejjem ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Tal-mulej l-art u kull ma fiha, id-dinja u kull ma jgħix fiha. Għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Min jista' jitla' fuq il-għolja tal-mulej, min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu. Min għandu jdejh indaf u qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruwa u anqas ma jaħlef bil-qerb. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u ħlas li ħaqqu minn Alla s-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel li dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Intrefgħu bibien infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Min hu dan is-Sultan tal-Glorja? U l-mulej setan u qawwi, il-mulej qawwi fit-taqbida. Intrefgħu bibien infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Min hu dan is-Sultan tal-Glorja? U l-mulej tal-eżerċti, dan hu s-Sultan tal-Glorja. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Iddefendi l-kawża tiegħi u fdini. Ħajja skont il-weda tiegħek. Qari mill-littra lil-Lut. Ħuti, ħajkonna l-biża' li waqt li l-weda li nitlu fil-mistrieħ ta' Alla għadha hemm, ma jkunx hemm xi ħadd minnkom li jibqa' lura. Għax aħna wkoll bħalhom irċivejna l-Evanġelju, imma lilhom ma switilhom xejn il-kelma li semgħu, għax meta semgħuha ma jemnux. Aħna li nemmnu nitlu fil-mistrieħ tiegħu, kif qalu. Hekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Madankollu l-emin ta' Alla kien mitmum fil-ħolqien tad-dinja, kif jingħad x'imkien fl-Iskrittura fuq is-seba' jum. Strieħ Alla fis-seba' jum mix-xogħol tiegħu. Imbagħad hawn jingħad ukoll ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Min-naħa l-oħra, xi wħud għandhom jidħlu f'dan il-mistrieħ u billi dawk li kienu l-ewwel li ħadu l-bxara tajba ma daħlux ħtija tal-ebusija ta' rashom, Alla għamel mill-ġdid jum ieħor, illum, meta wara ħafna żmien qal f'hom David il-kliem li semmejna.
jekk illum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom. Kieku kien Ġożwe li tom il-mistrieħ, Alla ma kienx jitkellem minn jum wara dan, mela tbaqa' mistrieħ tas-sibt tal-poplu ta' Alla. Għax min jidħol fil-mistrieħ ta' Alla jistrieħu wkoll minn xogħlu, kif Alla strieħ minn tiegħu. Infittxu mela li nidħlu f'dan il-mistrieħ biex ma jkunx hemm min jaqa' bħalhom fuq l-eżempju tal-ebusija tagħhom. Il-kelma ta' Alla hi ħajja u qawwija, taqta' aktar minn xabla b'żewġ tiċfar. Hija tinfed sa tifret minn xulxin ir-ruħ u l-ispirtu, il-ġogi u l-mudullun, u tarbel il-ħsibijiet u l-femijiet tal-qalb. Xejn ma hemm fil-ħolqien li hu moħbi għalih, imma kollox hu miftuħ u mikxuf għal għajnejn Alla li lilu rridu nagħtu kont. Wara li difnu l-mulej, gerbu ġebla kbira fid-daħla tal-qabar. Imbagħad issiġillaw il-ġebla u ħallew xi soldati qassam mal-qabar. Il-qassisin il-kbar inġabru għand Pilatu u wara li talbuh ħallew xi soldati qassam mal-qabar. Qari minn omelija antika fuq is-sibt qaddis tal-Għid il-Kbir. X'inhu dan li ġara? Illum fid-dinja waqa' skiet kbir. Skiet kbir, imbagħad solitudni. Skiet kbir għax is-sultan raqad. L-art twerwret u siktet għaliex Alla magħmul bniedem raqad u qajjem lil dawk li kienu ilhom ħafna reqdin. Alla bħala bniedem miet u weżżes l-art li mwiet. Għax tassew hu ma rifittex l-ewwel missier tagħna li kien qisu n-naġa l-mitlufa. Iva, rid iżur lil dawk li kienu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Iva, Alla u ibnu mar iħoll mill-irbit ta' tbatija lill-Adam li mjassar, flimkien ma' Eva li mjassra. U l-mulej daħal ħdejhom, bl-arma rebbieħa tas-salib f'idejh. Kif raħ Adam, l-ewwel missier tagħna, kollu mistaġeb beda jħabbat fuq sidru u jgħid lil kulħadd: il-mulej sidi ma' kulħadd. U wieġeb Kristu u qal lill-Adam u miegħek ukoll. Imbagħad qabdu minn idu, qajmu u qallu: stembaħ inti li rieqed u qum mill-mewt ħajjiddi fuqek Kristu. Jien hu Alla tiegħek li minħabba fik sirt ibnek, minħabba fik u li mnisla minnek kollha issa bis-seta tiegħi qiegħed nordna u ngħid lil dawk li kienu marbuta fil-jasar oħorġu. Lil dawk li kienu fid-dlamijiet ħajjiddi fuqkom id-dawl u lil dawk li kienu mitlufa fin-nas qumu. Jiena qiegħed nordnalek, stembaħ inti li rieqed, għax jiena m'għamiltekx biex tibqa' marbut fart l-imwiet. Qum mill-imwiet, jiena il-ħajja tal-mejtin. Qum emil idejja, qum ġbija tiegħi, inti li kont magħmul fuq ix-xebħ tiegħi. Qum noħorġu minn hawn għax inti fija u jiena fik. Aħna persuna waħda mhux mifruda. Minħabba fik jien Alla tiegħek sirt ibnek. Minħabba fik jien is-sit sirt il-sir bħalek. Minħabba fik jien li jenola mis-smewwiet inżilt fl-art, anzi saqih l-art. Minħabba fik, ja bniedem, jiena sirt qisni bniedem bla saħħa li għandu friexu fost il-mejtin.
Inti ħriġt mill-ġnien u jiena minħabba fik itteħidt minn ġo ġnien. Ingħatajt f'idejn il-lut u sallabt fil-ġnien. Ħares lejn il-bżieq li tefawli fuq wiċċi. Jiena lqajtu minħabba fik biex nitfa' fuqek mill-ġdid dak in-nifs li kien ingħatalek fil-bidu. Ara kemm daqqit bil-ħarta tawni fuq ħaddejja. Jien stabart bihom biex inġeddet fik dik iġbija li fuqha ssawwart u li inti ħassart u nagħtiha sura tixbaħ lil tiegħi. Ara kemm swat ħadd fuq dari. Jiena lqajtu minħabba fik biex inneħħilek minn fuq darek it-toqol ta' dnubietek. Ħares lejn idejja kif issamru mas-salib minħabba fik għax inti darba għamilt ħażin li middejt idejk fuq lejn is-siġra. Jiena rqatt fuq is-salib u lanza nifdit li ġenbi. Dan ukoll minħabba fik għax inti rqatt fil-ġisem u ġenbek infetaħ biex minnu ħarġet Eva. Issa ġenbi fejjaq lil ġenbek. Ir-raqda tiegħi qajmitek mill-irqad tiegħek fart li mwiet u l-lanza tiegħi żammet lura x-xabla li kien hemm imxejra għalik. Nitilqu minn hawn. L-għadu ġelek toħroġ mill-Eden, imma jien se nqegħdek mhux fi ġnien tal-art, imma fuq tron fis-sema. L-għadu firdek minn siġra li kienet biss ġbija tal-ħajja, imma ara jien il-ħajja issa ninsab ħaġa waħda miegħek. Fl-imoddi għedtlek il-kerubini għaddejja tiegħek biex iħarsuk. Illum il-kerubini biex kif jixraq lill-Alla jagħtiwk il-qima tagħhom. Jiena ħajjejtlek it-tron tal-kerubini, dawk li se jwasslu kemm huma lesti u qegħdin jistennewk. Bnejtlek il-post fejn se toqgħod, għandek l-ikel imħejji, it-tinda tiegħek ta' dejjem mamra u mżejna, it-teżori ta' kull ġid huma miftuħa għalik. Is-saltna tas-sema tħejjietlek sa minn dejjem. Ir-rajtana warrab l-għajn tagħna tal-ilma tal-ħajja u fil-mewt tiegħu ix-xemx iddalmet. Dak li kien iżomm lill-ewwel bniedem imjassar taħtu u nnifsu inqabad il-sir. Illum is-Salvatur tagħna kisser bibien il-mewt u s-sokor tagħhom. Huwa qeret l-eluq ta' eħl-art u weleb is-seta tax-xitan. Illum is-Salvatur tagħna kisser bibien il-mewt u s-sokor tagħhom. U Alla ta' dejjem li tista' kollox ibnek il-waħdini daħal fil-qiegħ tal-art minn fejn terġa' ħareġ mimli bil-glorja. Atina l-grazzja li kif il-fidili tiegħek jindifnu miegħu fil-mamudija hekk ukoll jersqu lejn il-ħajja ta' dejjem bis-saħħa tal-qawmin tiegħu u li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nibku u nolfqu llum quddiemek, o Ġesu feddej ħanin. Aħna ħatja l-koll nistqarru, aħfer Kristu lil-ħatin. Int farrakt tal-għadu s-seta bil-mewt tiegħek fis-salib li b'sinjal ta' twemmin tiegħu kull fidil fuq ġbinu jġib. Rażżan sewwa l-għadu tagħna, żomm dejjem minna bejt, sabiex qatt ma jseħħu jagħmel ħsara l dawk li b'demmek fdejt. Inti rid minħabba fina tmut u tinżel fart li mwiet. Dejn il-mewt ħallast talina, tajtna l-ħajja tas-smewiet. Inta tiġi bħala mħallef fl-aħħar jum feluq iż-żmien. Ġust ikun il-ħaq li tagħmel l-asta għena jew telfin. Fejn jaqmel għal-mart ta' ruħna,
Kristu sidna biex natuk, mal-missier u mal-ispirtu, seb bħal dejjem u nfaħruk. Amen. Jibkuh bħal min jibki lill-ibnu l-waħdini, għax il-mulej ġi maqtul bla ħtija. Isma' Alla leħen it-tnejt tiegħi, mill-biża' tal-għadu ħaris li ħajti. Aħbini mill-konfoffa tal-ħżiena, mit-tixwix ta' dawk li jagħmlu l-ħażen. Dawk li jsinnu bħal sejf il-sinhom, jitfgħu klimiebes bħal vleġeġ. Biex mill-moħba joqtu minnu bla ħtija, jolqtuh għall-arrieda bla biża' ta' xejn. Moħħhom sħiħ fil-ħsieb ħażin tagħhom, jiftehmu kif jonsbu bil-moħbi u jgħidu min se jarana. Ifittxu l-ħażen, ifasslu pjan maħsub sewwa, min jifhem moħħ u qalb il-bniedem. Imma Alla bil-vleġeġ jolqothom, f'daqqa waħda jimtlew kollhom ġrieħi. Minħabba li sinhom isiru ħerba, kull min jarahom iħarrek rasu. U l-koll jimtlew bil-biża' ta' Alla u emilu jxandru u jifmu sewwa kull ma għamel. Jifraħ il-ġust fil-mulej u fih jisken, jiftaħru dawk kollha ta' qalbhom safja. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Jibkuh bħal min jibki lill-ibnu l-waħdini, għax il-mulej ġi maqtul bla ħtija. Eħlisni mulej minn bib l-imwiet. Jien qed sejjer f'nofs il-medda ta' ħajti, nitqiegħed bibien l-imwiet għall-bqija ta' snini. Jien qed min issa nara l-mulej fart il-ħajjin. Ma nara bajnejja lil ħadd iżjed minn fost dawk li jagħmlu fid-dinja. Tneħħiet li l-amara tiegħi u ġiet imwarba minni bħala rix ta' raj. Kebbibt li ħajti kif jagħmel nissiġ biex jaqta' min-newl, lejlu nar inti ftnejtni. Għajt ngħajjad sa sbieħ il-jum bħal il-jum il-mulej kissir li għadmi, lejlu nar inti fnejtni. Bħal ħuttafa mpespes, bħal ħamiema nokrob, għajnejja mbikkija jħarsu l-fuq. Inti salvajt li ħajti mill-ħofra tal-qerda, inti xħett wara spallejk ħtijieti kollha. Ma jfaħrukx l-imwiet anqas il-mewt ma sebħek. Fil-fedeltà tiegħek ma jittamawx aktar dawk li jinżlu fil-qabar. Minu ħajrodlok ħajr bħal illum, il-Missier għarraf lill-uliedu l-fedeltà tiegħek. Salvana mulej u aħna ndoqqu ċ-ċetri, il-jiem kollha ta' ħajjitna f'dar il-mulej. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Eħlisni mulej minn bib l-imwiet. Jien kont mejjet u wara jiena issa ħaj għal dejjem ta' dejjem u għandi jinsabu l-infitaħ tal-mewt u taħqih l-art. Faħru l-Alla fit-tempju mqaddes tiegħu, faħruh fil-firxa ta' smewwiet qawwija tiegħu. Faħruh għall-emejjel kbar tiegħu, faħruh għall-kobor tiegħu bla tarf. Faħruh bid-daqq ta' tromba, faħruh bl-arpa u ċ-ċetra. Faħruh bit-tambur u bis-sfin, faħruh bid-daqq tal-kordi u tas-sfafar. Faħruh bid-daqq qawwi taċ-ċimbali, faħruh bid-damdim taċ-ċimbali. Kull ma jieħu nnifs ħajfaħħar il-mulej. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Jien kont mejjet u wara jiena issa ħaj għal dejjem ta' dejjem. U għandi jinsabu l-infitaħ tal-mewt u taħqih l-art. Dan jgħid il-mulej. Fid-dwejjaq tagħhom huma jfittxuni u jgħidu: Imxu,
ħanerġgħu lura għand il-mulej għax huwa ċarrat imma se jdewwina. Huwa sawwat imma se jorbtilna l-ġrieħi. Wara jowmejn jerġa' jagħtina l-ħajja. Imbagħad fit-tielet jum jerġa' jqajjimna sabiex qudiemu ngħixu. Minħabba fina Kristu qobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla ollih sa smewwiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Salvatur tad-dinja salvana, għajna nitolbuk Alla tagħna li fdejtna bis-salib quddiem tiegħek. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni tar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fl-imoddi f'fomm il-profeti qaddisin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lil Abram missierna li jagħtina. Li meħlusin mill-idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lill poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina tal-Alla tagħna li jibatilna mill-għoli żjara tax-xemx tiela. Ħedawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-slim. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salvatur tad-dinja salvana, għajna nitolbuk Alla tagħna li fdejtna bis-salib quddiem tiegħek. Il-feddej tagħna għadda minn tbatija ħarxa, ħal-mewt u rid ikun mitfun biex hekk jasal għall-glorja tal-qawwin għall-ħajja. Naduraw minn qalbna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuh u ngħidulu: Ħenna lina mulej. Kristu Salvatur tagħna, inti rid li l-omm imnikta tiegħek tkun ħdejk waqt il-mewt u d-difna tiegħek. Għamel li fid-dwejjaq tagħna aħna wkoll naqsmu miegħek fid-batijietek. Kristu mulej, inti sirt bħal ħabba tal-qamħ li taqa' fl-art biex tajt lilna il-frott tal-ħajja tiegħek ta' Alla. Għamel li mmutu għadnu biex ngħixu għal Alla. Kristu rajtana, inti nżilt fil-qabar u nħbejt għal kulħadd. Għallimna nħobbu l-ħajja moħbija miegħek fil-missier. Kristu Adam ġdid, inti tħalt fis-sema fis-saltna tal-imwiet biex teħles in-nies it-tajba li sa mill-bidu tad-dinja kienu jinsabu magħluqa hemm ġewwa l-ħabs tal-mewt. Għamel li kull min jinsab fil-qabar tal-ħtija jisma' leħnek u jqum għal-ħajja. Kristu bin Alla l-ħaj, inti tajtna li ndifnu miegħek fil-Magħmudija. Għamel li nsiru nixbħuk fil-qawmin tiegħek biex ngħixu ħajja ġdida. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox ibnek il-waħdini daħal fil-qiegħ tal-art minn fejn ħareġ mimli bil-glorja. Għatina l-grazzja li kif il-fidili tiegħek jindifnu miegħu fil-Magħmudija, hekk ukoll jersqu lejn il-ħajja ta' dejjem bis-saħħa tal-qawmin tiegħu. U li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla.
Il-lejla fit-8 l-Arċisqof Charles Scicluna jmexxi l-liturġija tal-Vġieli tal-Għid fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta, fejn bħala Kattoliċi niċċelebraw il-qofol tas-sena liturġika, il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu u r-rebħa tiegħu fuq il-mewt. Infakkarkom li fuq il-website soter.knisja.mt tistgħu issibu talb relatat ma' tridu tal-Għid. Insellmilkom.